Is-sibt filgħodu l-awtoritajiet ħadu passi bilan l-operaturi fuq il-bajja tal-armier ikunu konformi mal-permessi li għandhom u l-bajja ngħatat lil pubbliku li għandu jkollu l-għażla jekk jagħmel xużu mill-faċilitajiet li jikru huma fil-waqt li jekk le m'għandux jispiċċa mingħajr post fuq il-bajja. F'operazzjoni mill-Awtorità tat-Turiżmu u l-Awtorità tal-Artijiet tneħħew 20 ta' deck chairs u umbrellel minn fuq il-bajjiet tal-armier u Little Armier. Saħansitra fi stqarrija tal-awtoritajiet intqal li tabbew mal-5 trakkijiet umbrellel u deck chairs miġbura mingħand min kien qed jikser ir-regoli tal-permessi tal-bajjiet. Iċ-Chairman tal-Awtorità tat-Turiżmu Gavin Gulija spjega kif qabel ittieħdet din l-azzjoni, l-operaturi tal-istabbilimenti kienu mwissija kemm il-darba biex isegwu r-regoli u l-kundizzjonijiet. Il-regolamenti huma kemm tal-MTA għal dak li għandu x'jaqsam mal-operating license, però b'mod partikolari mad-Dipartiment tal-Artijiet illi jagħtu l-allocation partikolari ġifieri iż-żona fejn wieħed irid li jpoġġi id-deck chairs aħalsu kera għalija jew fi. Naturalment, jekk dawna joħorġu barra mill-allocation ikun qegħdin jokkupaw art pubblika kontra l-liġi. U allura l-azzjoni tal-infurzar tittieħed mhux ġol l-allocation imma tittieħed fejn ikun hemm marmar barra l-allocation. Kienu bosta l-persuni li kienu qed jilmentaw fuq is-siti soċjali f'dawn l-aħħar ġimgħat kif bosta bajjiet pubbliċi bdew jidhru mhux aċċessibbli għal dawk li ma jħallsux. Fi ftit kliem ħafna esprimew ir-rabja li l-bajjiet Maltin spiċċaw ta' 4 operaturi. Iżda Gavin Gulija qal hija importanti li biex ikunu effettivi azzjonijiet bħal dawn wieħed ma jaġġilx. Aħna kif titlinna l-informazzjoni ma naqbdux immorru nisgumbraw, immorru imma naraw xi jkun għaddej, naraw jekk l-informazzjoni tkunx waħda li wieħed jista' jorbot fuqha, naraw x'inhuma drittijiet tal-MTA tad-Dipartiment tal-Artijiet ukoll u drittijiet x'inhuma tal-operatur, naraw jekk wiex jokkupa biss l-allocation li tkun ingħatatlu jew jekk ukoll qiegħed jokkupa aktar mill-allocation li jkun qiegħed jieħu sabiex meta aħna ninżlu u nagħmlu l-infurzar u dak li tagħtina l-poter li nagħmlu skont il-liġi nkunu qegħdin fil-parametri tal-liġi u fir-rispett tal-liġi. L-awtoritajiet saħħu li din l-azzjoni turi li din il-problema qed tiġi indirizzata u tibgħat messaġġ qawwi lill-operaturi oħra simili f'bajjiet oħrajn illi kull min ma jżommx mar-regoli se jittieħdu passi kontrih. Fil-fatt Gulija saħaq li l-infurzar huwa għaddej kontinwament, madankollu ma biss azzjonijiet kbar bħal dawn li jagħmlu daqshekk ħoss. Fil-fatt hemm bosta bajjiet oħra li diġà tieħdet azzjoni fihom fosthom il-bajja ta' Blue Lagoon.